Du gost, pas sinna l-ħbar. Imma bżon nisimaw dik il-vuċi aktar spiss. Grazie ħafna. Mela, ħan il-qaw issa fidejk. Nilqaw lil xi ħadd minn għandna. Ħalli nilqaw lil xi ħadd mill-mistidni tagħna nilqaw bis-sorpriżi tajjeb. Phyllis. Phyllis Jen, brigati ġihdejna. Oh, ġiħlew teżoru ekki. Oh, ma kinti taħi teżor. Fodġi emmek. Nistidni fodġi għawek, Phyllis Jen. Fodġi. Mela, ħanibdew bl-ewwel sorpriża ħelwa li. Mela, din l-ewwel tas-sena. Aħna kollha preparajnikom. Xi ħadd li jista' jkun ġie hawnhekk biex jiġbilkom widnejkom. Jista' jkun ġie hawnhekk biex jgħidilkom xi ħaġa. U jista' jkun li tafu ħafna jew ma tafux ħafna somma. Għajdli mistoqsija għajdlek iva jew le. Nafu ħafna jew nafar ħafna. Iva. Semmek nistgħu naslu. Hawnhekk għandna kaxxa li. Jiena tawni din il-kaxxa. Fiha xi affarijiet. Kif wasalt l-istudio. U qalu li żomma għax hemm affarijiet prezzjużi ħafna. U onestament jiena ma ftaħtix. Għallu li tiegħek Phyllis Jen, u jiena tintijilek hawnhekk waqt il-programm live jiġifieri. Niftaħha ġifieri. Jiena ma stajx niftaħha inti. Jiena rajt ġifieri. Inti għalix qed tista'. Ehe. Ixi ħlew. Kaxxa ġo, kaxxa ġo, kaxxa ġo, kaxxa. Oh, xi ħadd mar id-dar u qatt jieħu. X'għandek hemm? Joħod l-ritratti. Xi ħadd qal li Phyllis Jen dejjem kien bi ċfuf meta kienet żgħira. Kont ftit wara li ġejt irbaħt il-baby show, kont flower girl. Hawn xaw. Stenna nara, nista' nispjega da. Kont flower girl toħt il-kbira Ines u bagħtet issellija għalikom bil-ħaq. Għax vera, insomma taħuti kollha daqs kemm ħobbu. Ines inħobuha, Ines inħobuha, dan huma ċfuf. Ehej, fakruni dawk fi żadora. Ma nafx. Dawk. Daw ċfuf tiegħek li kien libsu lilek meta kont żgħira. Is-serjetà. Ix jeħlew dak minn tawomkom. Dak minn żamkom. Daw żambithom oħtok Ines li. Żambejt issa. Għalija. Issa inti issa l-mommi tiegħek. Eżatt. U Ines qiegħda magħna wkoll f'dar-programm tal-ewwel tas-sena tuha merħba. Ines. Grazzi ħafna li tinsab magħna. Dawk hi tiegħek. Tifkira tiegħek. Is-serjetà. Mela, mela. Dawk teżor. Mela. Grazzi, oh. Qalbi, kemm iż-żabiħa, kemm il-ħobb. Ħafna l-lavur hemm gap bejnietna. Is-sena l-oħra morna kruż flimkien. U flas ngħidlek il-ġimgħa għax hekk ngħidilha. Vera gawdejta. Thank God, grazzi mulej għax bil-kem daraw il-xogħol xejn aħna. Da sekku hi. Is-sena tajba lil kulħadd hi. Grazzi. Inħobbkom kollha. Għax intom qegħdin f'qalbna wis. U nsemmukom għadkom ma tafux kemm insemmukom tara jienu. U ġożma. Dejjem insemmuhom. U anke lill-Marija. Iva. Marija oħti. Vera kienet jisawhom għax il-mami mal-kem kella ozzabija xina kon ġejt wara ġara. Iva, vera, fuq il-kruż dak. Ejja. Xieħle wara daw kem jamlu riċerka. Mela jina wi, teħx kem ħadna gost. Il-mama kella ħanut, bazar, dak iż-żmien rari jkun hemm il-mama kienet waħda minn dawk jiena għandi ħafna minnha u anke inti ma naqtawx qalbna. Imma dak iż-żmien li jom jien naf mara li taħdem qed kellha bażar
U allura kont inqatt iktar kienet iħossi bi wkoll oħti. Indaħala fil-festival. Eżatt, eżatt. U ta' mill-xar u ċfinċi fessa. Hekk kont u anke d-dar, hekk kont inkun. Qed ngħidilkom. Wara l-baby show. Eh, wara l-baby show għedtilhom eħe. Meta ġejt l-ewwel jien, eħe, eżatt. U jien minnejhom kont, nippoża. Qed naraw ukoll fit-tratt ieħor hemm semmek ara fuq dak l-iskrin. Dik kienet waħda mill-finalisti ta' Miss Malta. U mbagħad inserta tax dik kienet titlab il-polza. Hemmhekk waqt il-baby show, Silvia. U mbagħad insertat meħazza bar u mbagħad kienet il-parrina tiegħi. Ma nafsar minna nixtieq vera nara. Ma għax vera nixtieq nara lil Silvia u nserta dik waqt li konna niġu aħna jsaqsuna fil-fatt kont kantajt l-unika waħda li kantajt kont jien hemmhekk fil-baby show la Zanzara ta' Rita Pavone. Tliet snin kienet għandi. U aħna u niżin it-taraġġ kien ikun hemm waħda mill-kontestanti tal-Miss Malta li kien organizzat minn Magrib Deġi u George. Taw minn Facebook. Insomma, qegħdin fuq Facebook ukoll. Dak il-papa, dak bil-ferħ meta x'għandru li l-irbaħ ġejt l-ewwel, dak hemmhekk ir-Radio City li m'għadux jeżisti. Hemmhekk. Filis. Għajdli hi. Ines dejjem ista bħala t-tieni jom għalik. Iva. U daw xi ħaġa li żammeti ovvjament bħala memorja li qed qas idea ma kellek illi kienet tagħmellek xi messaġġ għandek għal Ines. Għal Ines għal din is-sena. Oħi, jalla jkollok omort fil ħalli nkompli ngawdi. Thank you. U nħobbok ħafna, grazzi ta' dak li għamilt miegħi, grazzi ta' kemm ħadd ħsiebi. Oh, tu anka kienet ukoll. Bis-saħħa tagħha meta twilet Kyle. Bis-saħħa tagħha inkomplejt bil-karriera tiegħi, jien tliet tim wara li wellidtu. Kelli tieġ u bdiet il-ħidma tagħha din tiġi miegħi fil-karozza kont inkanta l-ġerma dak iż-żmien qed insemmiha x m'għadix teżisti, kienet tiġi u tqatta' dawk is-sigħat fil-karozza tieħod li ħsieb għax jien breastfeeding u jekk operess ikun hemm il-foga hemmhekk jiena ma marriċ li jieħu l-foga tas-sigaretti, għamilt l-operetta ċinċilla. Kollox bis-saħħa tagħha. Għax kienet iżżomm. Najdu, grazzi lil-Lina li kienet magħna sena tajba, grazzi l-segwina. Grazzi tal-affarijiet bini tajtuna, nħobbu kemm hemm sukoll. Kemm int ħelwa. Aħna ħalli ħankomplu iktar sorprizi dal-waqt tabqgħu magħna. Grazzi lilkom, vera sabiħa. Tant ieħor, sena tajba. Ekku Lura magħna. Lura magħna. U għandna logħba ħelwa issa ħankomplu. Il-favorita tiegħi, Iġib li sem ta' Urini Xtaf.